nilqak magħna. Nixtieq nsellem is-semija kollha ta' Radio Marija f'dan il-mument hekk illum xtaqt illi hekk fil-katekeżi tagħna sejrin nirriflettu ftit fuq il-vokazzjonijiet fih dan il-Knisja anke għaliex propju hekk il-ħadd li għadda ċelebrajna il-jum mondjali ta' talba l-vokazzjonijiet u naħseb tajb ma jkun xi ħaġa li saret nhar il-ħadd li għadda forsi diġà nsejnija għax inħejruħna xi ħaġa oħra, però anke matul il-ġimgħa insibu dan iċ-ċans l-opportunità li nibqgħu nirriflettu ftit anka fuq din it-tema li l-Knisja poġġetilna t-talb tagħna. Sabiex nifhmu ftit anka din il-kwistjoni li nitolbu għall-vokazzjonijiet u l-vokazzjonijiet, nixtieqkom illi dawk minnkom li għandkom il-Bibja ħdejkom issibu l-Evanġelu skont San Mattew kapitlu 9 u se naqraw minn vers 35 il-qudiem. Lek issibu San Mattew kapitlu 9 minn vers 35. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Ġesu dar li bliet kollha u l-irħula jgħallem fis-sinagogi ixandar l-Evanġelu tas-saltna u jfejjaq kull xorta ta' Mart u l-kull min kien nieqes minn saħħtu. Ran nies u tħassarhom għax kienu mdejqa u mitluqa bħal naġ bla raj. Imbagħad qal lid-dixxipli tiegħu: il-ħsad huwa kbir iżda l-ħaddiema ftit. Itolbu mela lil sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għal-ħsad tiegħu. Sejjaħ lejh 12 il-dixxiplu tiegħu u tom is-seta fuq l-ispirti ħżiena biex ikeċċuhom u jfejqu kull xorta ta' Mart u l-kull min nieqes minn saħħtu. L-ismijiet ta' 12 l-apostlu huma dawn: l-ewwel Xmun jgħidulu Pietru, u Indri u Ġagbu ta' Zebedew u Ġwanni, Filippu Bartimmew, Tumassu Mattew il-Pubblikan, Ġagbu tal-Few tad-Dew, Xmun il-Kanani u Ġuda l-Iskarjota li mbagħad tradih. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Eżisti, il-Knisja propju tistedinna sabiex aħna nitolbu għal vokazzjonijiet fih dan il-Knisja sabiex inwieġbu għal din is-sejħa li għamlilna Ġesu fil-Vanġelu. Ġesu li jitlobna sabiex nitolbu lil sit il-ħsad sabiex jibgħat iktar ħaddiema għal-ħsad tiegħu. U interessanti ħafna eżistijaj huwa dan. Meta Ġesu ra l-folo li kienu bil-ġuħ u tħassarhom, Ġesu tom jieklu. Imma meta Ġesu ra l-folol imxerda bħal naġ bla raj, ma qabadx u tom rajja, imma talab sabiex isir talb għal din il-ħaġa. Għaliex ngħidwa kif inhi. Għal-mulej li jagħmel miraklu u jikattar il-ħobs huwa faċli, imma sabiex jikkonvinċi persuna l-imbirek li tagħti ħajjita kompletament lilu għall-imħabba tiegħu u l-imħabba tal-proxmu, hemmhekk tidħol il-libertà umana tagħna. Għaliex aħna maħniex robots u għalhekk il-mulej quddiem il-libertà tal-bniedem jitlobna sabiex aħna nitolbu. Din hija l-istess raġuni għaliex aħna nitolbu wkoll għall-konverżjoni tal-bnedmin. Għaliex Alla ma jista' jagħmel xejn quddiem il-libertà tal-bniedem. Fil-veru sens tal-kelma, mhux għax ma jistax imma x'għażel li ma jagħmel xejn. Jiġifieri l-bniedem rid ikunu li jiftaħ qalbu. Il-mulej jieħu biss l-inizjattiva. U kull vokazzjoni eżistijaj hija Alla li jieħu l-inizjattiva fiha. Kif qalilna l-Papa Benedettu 16 fil-messaġġ li huwa bagħat tal-vokazzjonijiet propju f'din is-sena għal ħadd li għadda. U biex nifhmu eżistijaj hekk dan il-bżonn li nitolbu għall-vokazzjonijiet jaħtieġ li neħtlu propju hekk fil-qalb anke ta' dan it-test mill-Iskrittura li għedna kif smajna. Il-karba ta' Kristu biex nitolbu għall-vokazzjonijiet toħroġ mis-sitwazzjoni li kienu fiha l-poplu Ludi u r-reazzjoni tiegħu għaliha. U biex aħna nitolbu verament b'mod profond tal-vokazzjonijiet iridu nagħmlu tagħna din il-ħarsa ta' Kristu, il-mod kif huwa ħares li l-Knisja u li d-dinja li jħares liha u jitħassara għax tkun niesa bħal merħla naċ illi m'għandhomx raj. Qabel ma nitolbu għal vokazzjonijiet eżistijaj, aħna rid ikunna f'qalbna din il-ħarsa ta' Ġesu lejn id-dinja tal-lum, lejn iċ-ċirkustanzi tal-bniedem tal-lum u lejn is-sitwazzjoni tal-Knisja tal-lum. It-talb tagħna jrid joħroġ minn kompassjoni profonda
lejn is-sitwazzjoni li aħna qegħdin ngħixu fiha. U xi ftit x'in is-sitwazzjoni qegħdin ngħixu fiha. Fejn tidħol il-qasam tad-dinja tas-sow li qegħdin ngħixu f'dinja pereżempju li qed tavvanza bit-teknoloġija, però qed tmur lura f'dak li huma valuri, f'dak li hija moralment tajjeb u ħażin. Ngħixu f'realtà f'soċjetà fejn dak li t-teknoloġija tagħmilha possibbli allura nagħmluh. Allura eżistijej hemm bżonn iva anke persuni li se juru il-leħen tar-rajiet tajjeb tal-verità anke ta' dak li hu tajjeb u ħażin tal-limiti tal-bniedem, il-limiti li l-bniedem għandu josserva huwa l-leħen ta' Kristu f'dak ċirkustanzi li d-dinja għandha bżonnhom mill-ġdid. Ngħixu f'dinja fejn ħafna inġustizzi u għandha bżonn il-Ġesu li jrid iġib il-ġustizzja vera. Ngħixu f'realtà fejn hawn ħafna weġġat madwarna. Għandna bżonn il-Ġesu mill-ġdid li jfejjaq mhux biss lilna fuq livell personali ma fuq livell soċjali, fuq livell kulturali, fuq livell ta' komunitajiet. Ngħixu f'dinja fejn għadha ma semax bi Kristu kompletament u allura għandna bżonn iva min ixandrilha lil Kristu. Aħna rrid ikollna eżisti din il-ħarsa li din id-dinja, ħarsa ta' mħabba, mhux ħarsa ta' ġudizzju u kundanna. Imma dik il-ħarsa li jidinna minna San Ġwan, kapitlu 3 vers 16, tal-missier li hekk ħabb id-dinja li tal-ibnu l-waħdini biex kull min jemel fih ma jintilifx ma jkollu ħajta dejjem. Qabel ma nitolbu l-vokazzjoni taħna rridu nħarsu li realtà ta' madwarna kif ħares liha u rridu nħobbuha. Irridu nħossu għaliha, irridu l-qalbna tinafas. Anka realtà tal-Knisja kif inhi eżistijej. Ir-realtà tal-Knisja kif inhija. Realtà ta' Knisja li tipprova dejjem tiġġedded, Knisja li tipprova dejjem twassal il-Vanġelu, però Knisja li fiha nfisha wkoll issib ċerti diffikultajiet, ċerti limitazzjonijiet. Pereżempju Knisja li hija mifruda, Knisja li mhix maquda li hija skandlu eżistijej quddiem Alla u quddiem id-dinja. Knisja pereżempju illi dbati midnu bit-tawlieda. Minnu qasijiet tiegħi f'kelma waħda minnu qasijiet tiegħek li għamlu wanqas qaddisa. Knisja li xi drabi tispiċċa bħala post li Knisja mbeżża li flok toħroġ miċ-ċenaklu tippritka faċilment illi tingħala u meta qed ngħid Knisja eżistijej mhux qed nifhem illi qed ngħid tal-awtoritajiet ta' Knisja l-ispiritu saċerdoti ma qed ngħid ħalina lkoll aħna parti minn il-komunità meta nibżgħu meta nagħlqu ħalqna meta ma waslux il-bxara tajba. Jiġifieri Knisja wkoll li għandha bżonn eżistijej ta' vokazzjonijiet li jimbuttaw għal-qoddim. Knisja li għandha bżonn anke tippurifika lilha nfisha minn elementi li daħlu fl-istorja tagħha, minn elementi li daħlu fl-użanzi tagħha li mhumiex neċessarjament elementi evanġeliċi jew jekk xi darba deru setgħu kienu espressjoni tal-Vanġelu illum il-ġurnata x'ngħixu f'ċirkustanzi differenti mhux bil-forsi li l-Vanġelu rridu nisprumuh kif konna nisprumuh qabel. Knisja li xi kultant għandha bżonn tagħmel l-għażliet preferenzjali tagħha li huma ġodda mu speċjali meta nħarsu lejn il-faqar, lejn id-dbatija lejn tant ċirkustanzi jibsa li nsibu madwarna. F'każijiet anke f'Malta għandna l-ixxu tal-immigranti legali, għandna sitwazzjonijiet anke ta' familji tant huma fil-bżonn żwieġiet li qegħdin jitkissru. Knisja li quddiem dir-realtà tittamel dejjem l-għażliet tagħha anke favur min jitibati, favur min jtisofri l-ġustizzja ħalli twassal l-Vanġilu dawn l-ambjenti. Jiġifieri il-ħarsa tal-mulej lejn ir-realtà kif inhi nagħmlu tagħna qabel ma aħna nibdew nitolbu għall-vokazzjonijiet. U għaliex eżisti hemm bżonn nagħmlu din il-ħarsa tagħna? Għaliex iridu nifhmu li l-vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi fil-fatt huma tweġiba ta' Alla għal din iċ-ċirkustanza li aħna nkunu ninsabu fiha bħala Knisja u bħala umanità. Alla l-imbierek eżisti m'għandux soluzzjonijiet prattiċi għal problemi tagħna. Is-soluzzjoni li Alla dejjem jibgħat, is-soluzzjoni li Alla dejjem jagħti għaċ-ċirkustanzi tagħna hija dejjem persuna.